Gratitudni, Tama u Pożittività. Dan kien il-messaġġ li ridet wassal id-disinjatriċi Maltija Fiona Vella permezz ta' din il-libsa li ma' libsa tisraq l-atmosfera tal-entratura tal-isptar Mater Dei bil-kulur vibranti tagħha u lista tal-ismijiet ta' dawk li kienu fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-imxija li jinsabu fil-parti t'isfel tal-libsa. Dan iż-żmien tas-sena f'pajjiżna normalment huwa sinonimu mal-Malta Fashion Week, festa ta' ħwejjeġ tal-moda fejn l-istilisti juru l-aħjar tagħhom. Iżda s-sena 2020 kellha pjanijiet oħra. Ma' dan l-istazzjon id-disinjatriċi Fiona Vella qalet li din kienet sena speċjali għaliha hekk kif timmarka 20 sena minn mindu ħadet l-ewwel rikonoxximent tal-aqwa disinjatriċi tal-moda u għaldaqstant ridet tagħmel xi ħaġa speċjali. L-idea ġiet jiena għamilt dan iż-żmien xarejn kważi tlieta sakra ġewwa u kont noħroġ biex immur nixtri biss mal-qadi u kull darba li nkun irrid noħroġ qisni nibda nħossni daqsxejn taf kif inti tibda tħossok daqsxejn nibda ngħid imsik dawk in-nies li jridu joħorġu kuljum bil-fors biex imorru xogħol, speċjalment min jaħdem fil-qasam tas-saħħa u qiegħed iktar qed jaħdem ma' nies b'mard fejn qiegħed iktar espost. Qalet li fil-lista tal-ismijiet eroj hemm ħafna minn sħaba. Kelli ħafna ħbib tiegħi illi isimhom qiegħed hemmhekk fuq dak id-dublett u kont naf l-istejjer tagħhom minn telaq it-tfal, qiegħed it-tfal ma' ħadd ieħor biex jipproteġihom, minn telaq mal-familja u vera ħassejta kieku jien rid nagħmel hekk kif inħossni. Wieħed jista' jinnota wkoll il-ward fuq din il-libsa li ġew impinġija bl-idejn minn Victoria Tama li tiġi oħt Fiona u hija l-liema tal-arti. Il-ward minnu nnifsu minkejja li joħroġ ix-xewq xorta jiffjorixxi u daqstant ieħor il-ħidma ta' dawn l-eroj li minkejja d-diffikultajiet li jaffaċċjaw f'ħidmithom xorta waħda jagħtu qalbhom għal ta' madwarhom. Spjegat Fiona. Iżda x'inhi r-raġuni wara l-għażla tal-kulur isfar? Kulur tat-tama, il-kulur tax-xemx, il-kulur tal-pożittività. Għalija dawn in-nies kienu raġġ ta' tama. Dawn in-nies kienu qegħdin hemmhekk huma frontliners biex iżommu lilna sikuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.